L-għada li ġie ppreżentat il-budget tas-sena d-dieħla, il-Ministru Michael Falzon spjega kif il-Ministeru li jmexxi dak għall-politika soċjali u d-drittijiet tat-tfal se jkunu l-akbar allokazzjoni finanzjarja fl-istorja ta' pajjiżna. Fil-fatt dan il-budget se jara investiment ta' 2.2 biljun euro fil-qasam soċjali li għall-akbar nefqa fl-istorja għal kull ministeru li kien responsabbli mis-settur soċjali f'pajjiżna. Il-Ministru Falzon innota kif fl-isfond ta' dak li qed jiġri fix-xena internazzjonali, il-Gvern xorta se jinvesti mal-1,500 miljun euro f'benefiċċji f'messaġġ ċar li dan huwa gvern li jemmen li għandu jgħin lil kulħadd. Tkellem fid-dettall dwar l-inflazzjoni li hi-realtà li qed tolqot lid-dinja kollha. Innota kif iż-żieda fil-kola ta' 12 euro 81 ċenteżmu titkellem weħida li dan il-Gvern qiegħed fuq in-naħa tajba tan-nies u tan-negozji. Il-Ministru rimarka kif bil-ħidma soċjali tal-Gvern in-nies li qegħdin fuq l-għajnuna soċjali naqsu b'60% f'dan l-aħħar deċenju. Fl-isfond ta' tema tal-budget tas-sena d-dieħla, il-Ministru tkellem ukoll dwar il-mekkaniżmu addizzjonali tal-kola li ġie introdott is-sena li għaddiet biex jilqa' diffikultajiet fix-xena internazzjonali. Dan mhux biss se jerġa' jingħata imma se jgawdu minnu aktar familji. Hawnhekk is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru Mark Musu innota kif minn dan il-benefiċċju se jgawdu 95,000 familja. Wara l-ewwel sena li fih ħaddimna l-mekkaniżmu, għamilna evalwazzjoni tal-impatt tiegħu, rajna fejn ħadem u laħaq l-oġġettiv tiegħu, rajna fejn forsi kien hemm bżonn isir titjib. Dan it-titjib issa għamilnieh ħajkun qed jitwessa wkoll sabiex jolqot iktar familji. Fil-fatt ħajkun qiegħed jolqot iktar familji li mhumiex f'riskju ta' faqar milli familji li huma f'riskju ta' faqar. Naturalment dawk li huma f'riskju ta' faqar jingħataw l-ogħla għajnuna, iżda bir-reviżjoni fil-mekkaniżmu se jiġu mejjuna anki familji oħra li mhux neċessarjament qegħdin f'riskju ta' faqar. Inqas ma hu dħul iktar ikun l-ammont ta' benefiċċju li tirċievi u naturalment ikbar ma il-familja iktar ħadd tirċievi wkoll. Fuq kollox, il-Ministru Falzon saħaq li dan il-budget huwa xhieda tal-valuri soċjalisti tal-Gvern. Illi jkollok Ministeru tħossu kumli veru, illi jkollu nefqa votata għalih ta' 2.2 biljun euro u għandek biljun u nofs li huma mirati għal benefiċċji u pensjonijiet dritt fil-but tal-poplu Malti, turi kemm verament għad għandna valuri soċjalisti, turi verament kemm nemnu, naħdmu u nibqgħu naħdmu għal Malta ġusta.